Iċċelebra magħna u mal-Arċisqof Charles Scicluna tmiem is-sena u l-bidu ta' sena ġdida. Fl-aħħar tas-sena, fis-6:45 ta' filgħaxija, qudiesa ta' ringrazzjament fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Fl-ewwel tas-sena fid-9:30 ta' filgħodu, qudiesa fil-Kappella tad-Dar tal-Providenza flimkien ma' residenti tad-dar. Fis-7 ta' Jannar fid-9:30 ta' filgħodu, qudiesa fil-Festa tal-Epifanija tal-Mulej fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Nawguraw li jkollkom sena mimlija saħħa u paċi. Is-Sibt it-Tajjeb. Nilqakom għall-quddiesa tal-lum immexxija minn Monsinjur Joe Bajjada, il-President tal-Kapitlu tal-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina. F'isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Meta kollox kien daħal f'raqda ħelwa u l-lejl kien wasal f'nofs il-mixja maġla tiegħu, il-kelma setana tiegħek mulej ħarġet mis-sema mit-tron tas-saltna. Fil-bidu ta' din il-quddiesa ħuti ejjew nitolbu maħfra lill-Alla tan-nuqqasijiet kollha tagħna. Inti li tiftaħ dirajk lill-midinbin u taħfrilhom mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti r-raj it-tajjeb li taraf in-naċ tiegħek Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti li tmur tfittex in-naġa il-mitlufa mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna li Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fil-oli ta' smewiet u paċi fl-art il-nedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf Alla bin il-missier. Int li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħid nubit tad-dinja il-qajt talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-oli. Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu ko Alla li tista' kollox biex it-twelid ġdid ta' ibnek bħala bniedem jaħlisna mid-dnub li ilu jżomna mjasra taħt il-madmat tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Qiegħed nikteb lilkom uliedi għax intkom dnubietkom maħfura bis-saħħa ta' ismu. Qiegħed nikteb lilkom missirijiet għax intom araftu l dak li hu sa mill-bidu. Qiegħed nikteb lilkom żgħażagħ għax intom qelibtu l-ħażin. Ktibt lilkom tfal għax intom araftu lill-missier. Ktibt lilkom missirijiet għax intom araftu lil dak li hu sa mill-bidu. Ktibt lilkom żgħażagħ għax intom qawwija
u l-kelma ta' Alla qiegħda tammar fikom u intom qelibtu l-ħażin. Tħobbux lid-dinja u anqas il dak li hemm fiha. Jekk xi ħadd iħobb id-dinja, l-imħabba tal-missier ma tammarx fih. Kull ma fiha d-dinja, jiġifieri l-ġibda tal-ġisem u l-ġibda tal-għajnejn u l-gburija tal-ħajja, dan mhuwiex ġej mill-missier imma mid-dinja. U d-dinja bil-ġibdiet tagħha tgħaddi, iżda min jagħmel ir-rieda ta' Alla jibqa' għal dejjem. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali, ħajjifirħu s-smewiet u titenna l-art. Ħajjifirħu s-smewiet u titenna l-art. Għatu lill-mulej familji tal-poplu, għatu lill-mulej sebħ u qawwa, għatu lill-mulej is-sebħ ta' ismu flimkien, ħajjifirħu s-smewiet u titenna l-art. Ġibulu l-offerti u idħlu fil-btieħi tat-tempju tiegħu. Inxteħtu quddiem il-mulej b'tiżjin qaddis. Tredu quddiemu nies kollha tal-art. Flimkien ħajfirħu smewiet u titenna l-art. Għajdu fost il-ġnus, il-mulej isaltan u jżomm sħiħa d-dinja biex qatt ma titħarrek u li jiġġudika il-popli bis-sewwa. Flimkien ħajfirħu smewiet u titenna l-art. Qaddis feċċa lina, ejjew ġnus, qimu lill-mulej, illum dawl kbir niżel fuq l-art. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Marija u Ġuseppi ħadu lil Ġesu f'Ġerusalemm biex jippreżentawh lil-mulej. Kien hemm waħda profetissa Anna bint Fanuel mit-tribu ta' Aser. Kienet imdaħla ħafna fi żmien. Wara ġbubita kienet għamlet 7 snin miż-żewġa u mbagħad romlot. Sa ma kellha 84 sena ma kienet titwarrab qatt mit-tempju. Lejl u nar taqdi lill-Alla fis-sawm u fit-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet trott ħajr lill-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma' dak kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalemm. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-mulej, reġgħu lura lejn il-Galilija fil-belt tagħhom ta' Nazaret. U t-tifel baqa' jikber u jissaħħaħ mimli bl-erf u l-grazzja ta' Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-preżentazzjoni ta' Ġesu fit-tempju u l-kliem ta' Xmun u Anna lill-ġenituri tiegħu jiftu qudiemna orizzont sħiħ. Kemm Xmun kif ukoll Anna kienu anzjani, imdaħlin fi żmien, u tnejn kienu jistennew dan il-jum bil-ħerqa. Xmun kien tant attent għall-kelma tal-Ispiritu Santu illi fil-versetti tal-Vanġelu li għadna li ġew qabel din is-silta li għadna kemm rajna, San Luqa 3 darbiet isemmieħu jgħidilna li Xmun kien imqanqal mill-Ispiritu Santu, li l-Ispiritu Santu kien fuqu, li l-Ispiritu Santu kien nebħu biex jiġi fit-tempju. Dwar Anna mbagħad is-silta li għadna kemm rajna, tgħidilna li qatt ma kienet twarrab mit-tempju, li lejl u nar kienet taqdi lill-Alla fit-talb u fis-sawm. U dawn il-kliem allura kemm fil-każ ta' Xmun kif ukoll fil-każ
tagħna juruna kemm dawn it-tnejn min-nies kienu viċin, kienu familjari mal-mulej. Juru bliema ħerqa kienu qed jistennew lill-Messija li kienu ħabbru il-profeti. U għax kienu daqshekk viċin, daqshekk familjari mal-mulej li allura kienu kapaċi jarfuh meta wasal. Fil-prologu ta' San Ġwan naqraw u ħalaq id-dinja ma d-dinja ma rfitux. Meta ġi lil dan Ġesu, ġi fost niesu ma niesu ma laqgħux. Għax fir-realtà ma kinux viċin tiegħu, ma kinux jistennew. Anna u xmun kienu jistennew. U meta ġi jarfuh. Kienu jafu jinterpretaw dak kollu illi kien qiegħed iseħħ madwarhom fid-dawl tal-kelma tal-Alla. Kien l-ispirtu li kien jikwidhom, li ħallewh jikwidhom fost l-avvenimenti u t-taqlib kollu, it-taħwit tal-ħajja. Waslu biex jarfu lil Ġesu u fi ħsabu t-tifsira ta' ħajjithom. Hawnhekk naraw laqgħa bejn anzjani u żgħażagħ, koppja żagħżugħa bit-tarbija prezzjuża ta' ftit ġranet f'idejhom. Tiltaqa' ma' mara u raġel imdaħlin fi żmien. U dik il-laqgħa kienet ta' barka għal kulħadd. Kemm għaż-żgħażagħ għall-koppja żagħżugħa kif ukoll għall-anzjani. Waqt li l-anzjani sabu fil-koppja żagħżugħa tant ispirazzjoni u tama għall-futur tal-umanità, il-koppja żagħżugħa għarfu fl-esperjenza u fil-kelma ta' xjuħ li kienu qegħdin jiġu offruti l-erf, laqgħa, l-istabilità. Dik kienet allura laqgħa ta' grazzja għal kulħadd, għal Anna, għal Xmun, għal Ġuseppi, għal Marija u għall-istess tarbija. Illum dan l-istess spiritu għadu imexxi lil popli, lil koppji, lil ġenituri, almenu fejn ħalluh jaħdem. Imma biss jekk aħna lesti nisimgħu il-leħen tiegħu ta' dal-ispirtu li jitkellem fina. Jekk Ġesu ġie biex jammar fostna u biss bil-għajnejn tal-fidi li nistgħu narfu l-preżenza tiegħu, kemm importanti li nfakru lilna nfusna li dak kollu li jseħħ madwarna għandu tifsira, li xejn ma jiġri b'kombinazzjoni. L-għajnejn tal-fidi kapaċi jmorru lil-in miċ-ċirkustanzi tal-ħajja li fihom insibu il-post fejn nistgħu niltaqgħu ma' Alla. Jew inkella warbuh. Kollox hu sinjal għal min jemmen. Jalla il-grazzja ta' Alla tkun fuqna il-koll. Issa li wasalna biex intemmu aħħar ftit sigħat ta' din is-sena u nagħtu bidu għal sena oħra. Il-verb sar bniedem u oġbu jammar fostna. Lil dawk illi jilqawh jagħtihom il-qawwa li jsiru għoljiet Alla. Ejjew nitolbuh inħarsu bil-fedeltà din id-dinjità li ksibna taw li tibnu aħna u ngħidu. Ħajġib is-sliem it-twelid tiegħek mulej. Ħajġib is-sliem it-twelid tiegħek mulej. Biex kull nisrani iwettaq ir-rieda tiegħek mingħajr ma jidħol f'kompromessi mad-dinja ta' dnub nitolbu. Ħajġib is-sliem it-twelid tiegħek mulej. Biex il-ħaddiema u min imexxihom jaħdmu bl-onestà, bil-ġustizzja u jħallu post tal-Kristu fl-ambjent tax-xogħol bil-kliem u bl-imġiba tagħhom nitolbu. Ħajġib is-sliem it-twelid tiegħek mulej. Biex l-anzjani jisibu għajnuna u rispett mill-familjari u l-ħbib tagħhom u jħossu li huma meħtieġa fis-soċjetà fil-waqt li jilqgħu l-idejat ta' min hu iżgħar minnhom nitolbu. Ħajġib is-sliem it-twelid tiegħek mulej. Biex fil-ħajja ta' kuljum aħna nikbru fil-erf, fil-grazzja u fil-fedeltà lejn Kristu u l-Evanġelju tiegħu nitolbu.
ħajġib is-sliem it-twelid tiegħek mulej. Mulej Misser Qaddis, ibnek ġi fid-dinja biex mill-milja tiegħu aħna nirċivu grazzja fuq grazzja. Ejna biex inħarsu dan id-don li tajtna, billi nwettqu dejjem ir-rieda tiegħu u nkunu uliet id-dawl. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla, il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk għat-tifħir u glorja ta' ismu, il-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fiħniena tiegħek mulej jilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom aħna niksbu b'dawn il-misteri qaddisa tas-sema dak li nistqarru b'fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej, Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddu lek ħajr. Għax bil-misteru tal-Verb magħmul bniedem rajna dawl ġdid mid-dija tiegħek. Hekk li aħna u narfu lil Alla f'sura li naraw, bih ninġibdu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-anġli u mal-qaddisin kollha intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bl-għajda. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qudussija. Qaddis għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħaq il-ħobs radlek il-ħajr, birku u qasmu taħ li dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr taħ li d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Sinjur tiegħi walla tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Irroddu lek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Biċċa kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu mal-ministri tiegħek kollha.
Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u ħenna lilna l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arustaħa San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikull li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. Daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba fil-ħiniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. Tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltana l dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Għalbunu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla Li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla danu li neħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. O Alla, inti tqarribna lejk bis-sem li tatina fis-sagrament tiegħek. Kabbar fi qlubna l-frott tal-qawwa tiegħu biex waqt li nirċievu dan id-don minn għandek bih stess nitħejjew tajjeb għalih bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru li ben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Kif naslu fit-tmiem il-qudiesa ċċelebrata minn Monsinjur Joe Bajjada, infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Iċċelebra magħna u mal-Arċisqof Charles Scicluna tmiem is-sena u l-bidu ta' sena ġdida. Fl-aħħar tas-sena, fis-6:15 ta' filgħaxija, qudiesa ta' ringrazzjament fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Fl-ewwel tas-sena, fid-9:30 ta' filgħodu, qudiesa fil-Kappella tad-Dar tal-Providenza flimkien ma' residenti tad-dar. Fis-7 ta' Jannar, fid-9:30 ta' filgħodu, qudiesa fil-Festa tal-Epifanija tal-Mulej fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Nawguraw li jkollkom sena mimlija saħħa u paċi. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' it-talb tagħna, eħlesenna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik isma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fl-ewwel misterju tal-fer nikkonsidraw meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fit-tieni misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Sant Eliżabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija għal-mulejmijek imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulejmijek, imberka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Fit-tielet misterju nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulejmijek,
imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, ħarrisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Fir-raba' misterju nikkonsidraw meta Sitna Marija u San Giuseppe ppreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smewijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikoll li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek.
imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Libenu lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Fil-ħames u l-aħħar misteru nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikull li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħniena, ħajja ħlewwa tama tagħna. Dawal lejna lilek, slim għalik lilek ingħajtu, għaliex aħna t-turufnati u li tefa. Lilek nitniedu, aħna li nibku u nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawal lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikull li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa.
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missieru li benu l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu s-saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem Jistrieħu fil-paċi. Amen. Litanija tal-Madonna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qajt tal-btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja Talla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Xebba. Itlob għalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-Dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba'. Itlob għalina. Sultana mtella fis-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rożarju mqaddis. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem. U bittab l-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni, inkunu meħlusin midwejja ta' issa, u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa tal-Alla u bil-qieħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħaldris tal-fidi, tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Giuseppi kun missiera lina wkoll. Mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe,
Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paolo Missierna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb inti ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-demm imqaddes tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna il-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artan, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Omm Alla Marija Santisma, imbirka l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.